Spiritu Santu. Jew inħobbu kulħadd għalina kollha, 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 il-għawa kollha, is-saħħa kollha tagħna, l-intelligenza kollha tagħna, il-qawwiet il-ġewwenija kollha tagħna, l-isforz kollu tagħna, l-affett kollu tagħna, bil-ħerqa kollha tagħna, bix-xewqat u r-rieda kollha tal-Mulej Alla li offra u għadu joffri għalina ġismu kollu, ruħna kollha, il-ħajja tagħna kollha, il-ħalaqna li fdina u li għad jifdina biss bil-ħnina tiegħu. Merħba ġimgħa oħra iktar minn nofs il-kors. L-għannuna tal-llum għandna magħna il-Father Noel Muscat, Franciscan, għal żmien twil jgħix ġolbet qaddisa ta' Ġerusalem, 12 sena. Bħalissa qiegħed Malta jinsab fil-Kunvent tal-Belt. Wieħed mill-istudjużi fuq il-Franċiskaneżmu. U llum se jkellimna fuq San Bonaventura, mir-relazzjoni ta' San Franġisku San Bonaventura, xi jippreżentalna San Bonaventura fuq San Franġisku. Jiena daqshekk ħanejt għaliex nibża li nisbaljew dak li ngħid jiena, allura ħalli. Qabel nibdew ukoll forsi magħna hawnhekk għandna lil Franka li kif tafu ftit ġranet ilu tilfet il-mama tagħha feta veneranda, però omna tibqa' dejjem omna ġifieri niftakru fiha fit-talb tagħna u nagħtu anke l-kondoljanzi tagħna lil Franka. Okay, għadu it-talb tagħna. Meta jiena kont nistudja ħafna snin ilu ġifieri, kont spiċċajt għamilt teżi ta' dottorat tiegħi fuq San Bonaventura. Il-titlu tagħha kien il-verbum crucifixum, il-kelma msalba, in the life of St. Francis of Assisi. U niftakar meta kont qed nagħmel id-difiża ta' teżi, il-moderatur tiegħi kien qalli illi biex tkun taf li San Bonaventura verament tkun kapaċi li darba f'ħajtek rajtu kollu. Għaddew minn dak iż-żmien fuq 30 sena u għadna ma rajtux kollu, jiġifieri m'għandix daqshekk espert kif qed timmaġina. Li San Bonaventura għandek 10 volumi, jiġifieri li huma mhux ħażin. Li se nagħmel se nipprova nagħti idea sempliċi kemm jista' jkun l-ewwel nett dwar minnu Bonaventura, għaliex waħed mill-qaddisin li forsi huma magħrufin però sa ċertu punt għaliex mhux qaddis popolari kif pereżempju Sant'Antnin, anke jekk Sant'Antnin l-istess huwa magħruf biss għal ċertu affarijiet mhux magħruf għal affarijiet oħrajn li huma wkoll importanti, speċjalment il-kontenut tal-predikazzjoni tiegħu. U mbagħad naturalment naraw li San Bonaventura bħala ritratt kemm jista' jkun fidil ta' San Franġisku. Jiġifieri, dan il-bniedem li hu duttur tal-Knisja u wieħed mid-dutturi l-kbar kien sieħeb San Tumas t'Akwin, jiġifieri ninsabu proprju ġveru fil-summit, fil-qoċċata tal-iskolastika tat-teoloġija medjevali. Dan il-bniedem però fl-istess ħin ġveru irridu naraw kemm irnexxielu jifhem li San Franġisku. Għaliex anke fost l-istudjużi matul diversi sekli kien hemm uħud li San Bonaventura ppreżentaw bħala dixxiplu biex ngħidu hekk fidil għal kollox għal San Franġisku. Għalkemm hu San Franġisku ma kienx jaf għax kien qatt ma rah bħajtu jiġifieri kien daħal patri wara il-mewt ta' San Franġisku. Oħrajn jgħidu li San Bonaventura kważi ittradixxa b'xi mod kien traditur tal-karizma ta' San Franġisku. Tafu l-wet mit-tikli li jiġu mogħtijin San Bonaventura li huwa it-tieni fundatur tal-ordni. Anki dan it-titlu huwa diskuss ħafna. X'ifissru bit-tieni fundatur tal-ordni. Jekk bit-tieni fundatur tal-ordni qegħdin ifissru xi ħadd li l-ordni ta' direzzjoni ġdida u ta' struttura, allura iva, però din id-direzzjoni ġdida u din l-istruttura
kienu dawk li xtaq San Francisc. Din hija problema oħra tal-istudjuż, naturalment mhux qed tibda d-kwistjonijiet kollha għaliex ma nispiċċaw qatt jiġifieri, però almenu nkunu nafu minnu dan il-bniedem. L-ewwel nett xi ħaġa dwar il-ħajja tiegħu. Bonaventura id-data ta' twelid tiegħu kienet antikament kienet tiġi biex ngħidu hekk imqiegħda fl-1221. Però illum il-ġurnata, insomma, diversi snin ilu, diversi studjużi qed jantiċipawha il għaliex kieku twieled fl-1220 kien jidħol patri kien ikun żgħir wisq, impossibbli. Id-data tiegħu ta' twelid tiegħu fl-1217 twieled ġewwa belt verament interessanti. U jseħħ minn Banjoreggio. Banjoreggio hija belt viċin Viterbo, fl-Italja ċentrali fil-Lazio. Però u għaskim probablement minn Banjoreggio, kien minn ċivita di Banjoreggio. Din ċivita di Banjoreggio hija issa iċ-ċittadella ta' Għawdex. Belt illi illum hija kważi kienet ghost ta' safti ta' sinilu. Letteralment, il-għalix hija belt, jew fortizza, mibnija fuq olja tal-tufo, klej. Allora ma' żmien beda nieżel kollox. Anke l-istess dar li fiha tweled San Bonaventura ma teżistix, niżlet tal-isfel. Il-ġebel tagħha fil-fatt ta' din id-dar ħaduh il-patrijiet konventwali li għandhom il-Knisja ta' San Francisco ġew Banjoreggio u qegħduh fil-Knisja jgħidu li dak il-ħajt huwa magħmul mill-ġebel tad-dar ta' San Bonaventura li sabu fil-wiet hemisferi. Insomma jista' il-każ li veru li ġabu ġebel minn hemm. Ġifieri din il-belt għamlet diversi żmien, ġifieri snin li kienet abbandonata l-ġurnata, però saret attrazzjoni turistika kbira. Raġaw ta' ħajja, saħħewa insomma talenta kif jagħmlu. Anke fuq televiżjon xi darba ġibuha f'xi riklam tarawha di Banjoreggio. U ma hemmx karozzi fiha, ġifieri biex tidħol fiha hemm bridge u titmur bil-mixi biss. Jiena mor darba hemm niftakar mort nara l-Knisja San Donato, mort mu kafe kemm il-bar hemm viċin u kull marret fil-belt mara xieħa waħda biss. Li dina waqfitni ridet li nieħu ritratt insomma magħha, naturalment ridet xi flus naħseb insomma ma ċċettajx. Anyway, imwieled hemmhekk missieru kien jismu Giovanni Fidanza, jgħidu li kien tabib u Ommu Marija Ritello. Ma nafu xejn dwar it-tfuli tiegħu, però meta kiteb il-ħajja ta' San Francisc fil-leġenda Major huwa jgħid illi meta kien puerulus bil-Latin, jiġifieri puerulus huwa tifel mfarfar, forsi ta' 10-11 sena, ġie meħlus minn marda gravi bl-interċessjoni ta' San Francisc. Mela San Francisc kien miet diġà kien għadu kemm sar qaddis u ommu talbet li dal-qaddis il-ġdid u ġie meħlus minn din il-marda. Fejn irċieva l-edukazzjoni tiegħu? Hemm min jgħid illi hu kien puer oblatus. Puer oblatus jiġifieri tafu aħna l-patrijiet fl-antik, issa m'għadniex insomma, konna niġbru tfal. Kien ikollna l-kulleġġi serafiċi. Terra Santa hemm kien magħruf kien iġibu tfal mill-Italja, immaġinaw mill-Italja ġibuhom ġo Terra Santa, ituhom l-edukazzjoni kollha l-patrijiet u mbagħad ħafna minnhom itu l-patrijiet. Kien a source of vocations. U ġewwa Banjoreggio Bonaventura sar jaf l-patrijiet u hemmhekk kien puer oblatus. U hemm min jgħid ukoll li għadda anke Viterbo. Viterbo wkoll hemm lapide li tfakkar ukoll il-preżenza tiegħu f'dan il-post. ċerti li meta kien sażuh mhix aħta kien jipprometti il għaliex b'xi mod jew ieħor irnexxielu jasal biex imur jistudja ġewwa l-Università ta' Pariġi. Issa nafu li fil-Medjuevu ġveru, Pariġi kienet l-iktar belt universitarja importanti fl-Ewropa. Oħrajn kienu Oxford, Cambridge u Bologna pereżempju, jew Salamanca, jew Napli, jew Padova, kollha kienu bliet kbar universitarji. Ma Pariġi kienet forsi iktar waħda famuża minħabba Sorbonne, minħabba l-Università kbira fejn kienu jitalmu l-filosofija u teoloġija. U ġewwa Pariġi Bonaventura mal-ewwel daħal f'kuntatt mill-ġdid mal-patrijiet il għaliex. Biex qabli naħseb li batuh il-patrijiet, però huma ma marx hemm bħala patri, ma hemm bħala sekulari ġifieri biex jistudja fl-Università fil-Fakultà tal-Arti.
Issa meta aħna għadu università, però fil-Medjuevu ma rridux nifhmuha kif nifhmuha aħna l-kelma università illum għalina l-università hija l-kampus. Mentri jekk intom tmorru pereżempju ġo Bologna, jiena naf Bologna għext hemmhekk 4 snin studjajt hemm, hija l-belt kollha li hija l-università. Il-fakultajiet huma imxardin f'diversi partijiet tal-belt, jiġifieri għandek il-belt universitarja illi it's a center of learning. U hemmhekk ukoll ġewwa Pariġi sab diversi ċentri. Fosthom kien hemm iċ-ċentri tal-ordnijiet mendikanti, taż-żewġ ordnijiet mendikanti maġġuri. Tafu l-ordnijiet mendikanti huma l-ordnijiet li tludu fil-Medjuevu, fis-seklu 13, li huma diversi ġifieri, però it-tnejn maġġuri kienu l-Ordo Minorum u l-Ordo Predicatorum. Dak li aħna llum popolarment in ġenerali nsejħulhom Franciscan u Dominikani. Jiġifieri pratikament dawn huma żewġ ordnijiet prinċipali li għandna u tnejn li huma kellhom l-istudjum tagħhom ġo Pariġi. Għaliex l-ordni mill-bidunet kredu San Franciscan ma kellu patrit li kienu jippromettu u allura fid-diversi postijiet kien ikollu l-istudjum tiegħu, l-istudja tiegħu. Iċ-ċentri anke Malta niftakar jiena meta dħal patri, ir-raba tagħna kellna l-istudjum tagħna. U d-Dominikani kellhom ukoll l-istudjum tagħhom, mbagħad insomma spiċċa fix-xejn, għax imbagħad spiċċa l-inselm niftakar ġifieri jiena lħaqtu fl-aħħar. Għandna biex niċċartaw konna nsebu l-Scotus College dak iż-żmien, għax kellna saba ta' skotu hemm ġew insomma. Imma ġifieri dak kien kull provinċja kien ikollha l-iskola tagħha ta' teoloġija. Insomma, Bonaventura naturalment billi kien ġej minn ambjent li kien jaf il-Patrit Minuri daħal fl-istudjum tal-Patrit Minuri ġewwa Pariġi. U hemmhekk naturalment kellu diversi malmin lecturers famużi, l-iktar għad fosthom li kien laqtu kien Alexander of Hales. Sa dan kien bniedem illi kien di per se kien professur ta' teoloġija u kien assis, però mbagħad daħal patri. U għalhekk il-patrijiet kellhom il-kattedra għaliex dan daħal Franciscan u meta daħal Franciscan, naturalment l-istudjum tal-Franciscani sar awtomatikament kattedra ta' teoloġija. U Dominikani kellhom ukoll l-istudjum tagħhom. U hemmhekk jiġifieri Bonaventura l-ewwel ħa diversi gradi akademiċi. Issa fil-Medjuevu il-gradi kienu bħal dawk tal-lum, però almenu dawk ekklesjastiċi għax mhux kollhom ma l-istess. Imma aħna l-ekklesjastiċi żammejna b'wieħed ieħor l-istess sistema. L-ewwel wieħed kien isir Bachelor of Arts, delle arti. Imbagħad kien isir Bachelor of Holy Scripture, tal-iskrittura, u mbagħad Bachelor of the Sentences, del sentenzjali, ngħidilkom għaliex, u mbagħad kien isir dottur ta' teoloġija. Il-liter kien ikun jiġri, il-vjaġġ kien kull wieħed l-ewwel jagħmel istudji biex ngħidu hekk filosofiċi. Li kienu wasluh biex ikun Bachelor of Arts, Wara l-istudji filosofiċi ġifieri l-kummentari fuq Aristotle, fuq Platone, tħobb daw id-dettalji kollha. Ma ġifieri Bonaventura kellu grounding tajjeb dik li hija filosofija. Imbagħad kien ikollu l-istudent jagħmel kummentarju fuq xi ktieb tal-Bibja. U Bonaventura għal sentejn għamel kummentarju fuq il-Vanġelu ta' San Luqa. Il-kommentarju minn Evanġelu Santa Luce. Imbagħad wara dan kien jasal biex jikkummenta l-enċiklopedija tal-Medjuevu. L-enċiklopedija tal-Medjuevu kienet tissejjaħ il-Liber Sentenzjarium ta' Pietro jew Peter de Lombardo. Dan kien dottur kbir ġewwa Pariġi li kien pratikament ħoloq enċiklopedija. L-enċiklopedija twilet fil-Medjuevu, però mhux fis-sens kif nifhmu llum. Il-Medjuevu aħna għandna sistema ta' talim ta' erf illi kien jara it-teoloġija bħala iċ-ċentru ta' kollox. Jiġifieri, jekk inset kellha fuq matematika, fuq fiżika, fuq storja, ġeografija, anything, kollox irid iwassalni għal Alla. Propju l-kontrarju ta' sistema tal-lum. L-lum qegħdin nagħti propju letteralment, ġustament ix-xjenza dew ikunu autonomi, però l-lum għandna fl-estrem liħor. Meta fil-Medjuevu, jekk ma nifhmux din ħaġa diffiċli nifhmu anke l-kultura, sfortunatament dak li qed jiġri, pereżempju aħna
Il-kultura Ewropea armejnija, ġiet mormija, sfortunatament ġiet mormija b'mod vergonjuż fl-istess Parlament Ewropew għaliex il-maġġoranza ma rridux nifhmu illi l-bażi tal-kultura Ewropea hija l-Kristjaneżmu. Jekk neħħi dak ma jibdal xejn. Imma insomma, sfortunatament qed ngħixu d-dinja mhux tagħmel. Ġifieri Bonaventura jikkummenta kien ikollu jikkummenta dawn l-4 volumi. Issa dawn l-4 volumi kienu jkunu magħmulin biex nurikom bejtu uħor kif kienu maqsumin. L-ewwel volum kien jitkellem dwar il-kreazzjoni. Allura, dak kollu li għandu x'jaqsam mal-ħolqien, il-fiżika, il-kimika, il-botanika, kollox kien jidħol fl-ewwel Alla ħalli, Alla qed joħloq id-dinja. It-tieni volum kien jitkellem fuq il-bniedem. Il-bniedem li huwa ċ-ċentru tal-ħolqien, dal-bniedem li għandu kollox tajjeb, però sfortunatament li anki jizbalja. U allura it-tieni volum jitkellem dwar il-waqgħa tal-ewwel bniedem, dwar il-bniedem li jdur kontroll, eċetera, eċetera. It-tielet volum jitkellem fuq ir-rimedju. X'inhu r-rimedju? Huwa l-bniedem perfett, huwa Kristu. Kristoloġija. Kristu jiġi sabiex ifejjaq lill-bniedem, allura t-tielet volum kien ikun kollu fuq Kristoloġija. Ir-raba' volum kien jitkellem fuq lejn fejn aħna mixjin. Mexjin lejn is-sema, l-istorja ta' dinja bdiet u se tirritorna Alla. Però biex tirritorna Alla hemm bżonn li ngħaddu mill-Knisja, hemm bżonn li ngħaddu mis-sagramenti, hemm bżonn li ngħaddu mill-grazzja. Mela allura fir-raba' volum kienu jitkellmu fuq il-grazzja, is-sagramenti, il-Knisja u mbagħad in-novissimi. Ġifieri immaġinaw il-learning kollu tal-Medjoevu kien ikun magħluq f'din l-enċiklopedija. San Bonaventura għamel dan ix-xogħol kollu. Sa dan it-tant però innamra mal-ordni ta' San Francisco sar patri. Nafu li daħal pratikament patri fl-1243. Ġifieri għamel novizzjat, kompla jistudja ġewwa l-Università ta' Pariġi, sakemm naturalment sar saċerdot, eċetera, eċetera. U wasal mbagħad fl-1254 wasal biex jieħu il-reġġenza tal-katedra, ġifieri li jsir dottur ta' teoloġija biex imexxi l-iskola Franċiskana. Issa biex jagħmel hekk kien ikollu jikkomponi dawk li kienu jissejħu questiones disputate, kwestjonijiet ta' diskussjoni. U Bonaventura kiteb 3, waħda fuq Trinità, dik kien kiteb dejjem fuq Trinità. Għandna niftakar ta' studenti biex niċċajtaw, darba minnhom kien wieħed minna, insomma dak kien jħobb jistudja, u meta jagħmel l-eżami tal-patroloġija niftakar. Dar il-professur qallu x'kiteb Sant Ugustin, qallu De Trinitate. Qallu Sant Ambroġ x'kiteb, qallu De Trinitate. Insomma, Santi qallu De Trinitate, x'ħafna kitbu Trinitate. Professur Berrabja ma se ngħidu xejn veru kitbu De Trinitate, ġifieri kienet l-ewwel set of questions. It-tieni set of questions huwa questiones de scientia Christi. Jidruna strambi, ġifieri dwar l-arfin ta' Kristu. Kristu kif kien għaraf li hu bin Alla. F'daqqa hekk jew bil-mod il-mod. It-tielet waħda, it-tielet set of questions kienu jaħarqu ħafna. Illa dak iż-żmien ġol l-Università ta' Pariġi kien hemm l-inkwiet, is-soltu inkwiet bejn is-Suttana u t-Tonka. L-Università kien fidel Assisin, kien fidel l-Rudju-Ġeżan. U l-Rudju-Ġeżan f'daqqa waħda rali ħafna mill-istudenti ma kienx qed imorru għandhom u marru minn imur għand-Dominikani għand San Jacques u minn imur għand-Franċiskani. U spopolaw il-fakultajiet tagħhom. Naturalment bdew jgħidu għall-mendikanti u l-uniku mod kif jattakaw l-mendikanti kien jgħidulhom prosit, intom qed tgħidu l-faqar, ara x'faqar qed tgħixu. Għandkom biblioteka ma jispiċċaw qatt, konventi enormi, tibnu knejjes kbar, tħaltu fl-ibliet, tħaltuna fl-għalqa u spiċċa biġli dak kbira insomma. Mhux se tħol fi kwistjoni ta' għaliex nafu żgur li kemm Bonaventura, kemm San Thomas d'Aquino sofrew minna għaliex saru dotturi fil-1254 imma ma setgħux jibdew jaħdmu qabel il-1257. Ipprojbewlhom illi jibdew jaħdmu. U mbagħad meta beda jaħdem San Bonaventura sar Miżu Ġenerali, kważi kien too late. Kien hemm din kwistjoni u għalhekk
kiteb il-kwestjoni disputata de perfezzjoni evangelika biex jiddefendi illi speċjalment Bonaventura ħareġ bl-idea interessanti din tiġa turina kemm kien Franciscan autentiku tal-perfezzjoni evangelika fil-faqar, fl-użu fqir tal-affarijiet, fl-użu spawper. Bonaventura iddefenda l-mendikanti għal aħna ma professajniex li ma jkollna xejn, imma aħna professajna li nagħmlu użu fqir mill-affarijiet illi aħna nistgħu niddisponu minnhom. Din interessanti għaliex fil-Sola Franċiskana din qajmet inkwit kbir, inkwit fis-sens tajjeb ukoll ġifieri, ir-riformi kollha illi għandna fis-Sola Franċiskana kienu bbażati fuq jekk wieħed jaċċettax il-prinċipju ta' użu spawper li qal Bonaventura, inkellek wieħed jgħidx kif qalu diversi riformaturi tal-ordni illi San Franċisk ma kienx qiegħed jifhem użu spawper, ma kien qed jifhem faqar radikali totalment. Ġifieri din ħaġa li m'għandix taqsam mal-korsa, però interessantissima għaliex turina diversi modi kif il-Franċiskani matul is-sekli ppruvaw jifhmu u jiena nħoss li ħadd ma fehem. 100% impossibbli. Dak li San Franċisk eżattament ried l-intenzjon Sankti Franċisci, x'kienet l-intenzjoni tiegħu għall-patrijiet. Anyway, Bonaventura kif għattilkom isir dottur ta' teoloġija, però l-istess ma li jsir dottur ta' teoloġija wara ftit jissejjaħ għal biċċa xogħol importanti ħafna. Fl-1257, 1257, nhar it-2 ta' frar sar kapitlu ġenerali tal-ordni ġewwa il-kunvent ta' Araċeli ġewwa Ruma. Il-kunvent li hemm wara l-altar della Patria. U hemmhekk kien kapitlu jaħraq ukoll għaliex l-ordni kien għadu kemm għadda minn 10 snin li fihom kien ġeneral ċertu Giovanni Buralli da Parma, bidem qaddis. Però miskin tal-povru ġeneral spiċċa ħażin fis-sens li dan fi żmienu ġewwa l-ordni kien hemm xi wħud mill-patrijiet li bdew kienu jsejħu Zelanti, ġifieri bdew jgħidu isma' San Franċisk ma kienx irid li aħna ikollna pereżempju il-knejjes l-Ekklesja konventwales, dejjem hekk għandna l-Alistel huwa Franċiskan konventwal, l-adjective konventwales ġej propju mill-ewwel knejjes kbar li kellu l-ordni, diġà fil-1252 għandna il-papit li jissejħu li jagħtuna bolli dwar dak li huma Ekklesja konventwales, jiġifieri il-knejjes kbar u konventi kbar li fihom kienu jgħixu patrijiet. Mela patrijiet li jgħixu dal-konventi huma l-fratres konventwales, għax qed jgħixu fil-konventi l-kbar. Mentri il-patrijiet li kienu jgħixu fl-eremitaġġi kienu patrijiet non konventwales, jiġifieri dawk li kienu jgħixu fl-eremitaġġi li kienu normalment jippreferu stil ta' ħajja iktar fqira fis-sens li ma kinux iridu jintrabtu ma' apostolati kbar, ma' studju, eċetera, eċetera. Issa, il-problema x'kienet mhux biss ikkużu tal-faqar għaliex ma kienx dik il-vera problema. Il-problema kienet li dawn il-patrijiet uħud minnhom iż-Zelanti kienu bdew jikkritikaw il-way of life tal-communitas ordinis, tal-maġġoranza tal-patrijiet tal-ordni, billi jgħidu isma' hemm bżonn immorru lura għal dak li xtaq San Franċisku l-ewwel sħab tiegħu il għaliex ninsabu fl-aħħar ta' żminijiet. Dak iż-żmien kellna l-profezziji ta' famuż Gioacchino da Fiore li kien qal li hemm tletajiet l-età tal-Missi, l-età tal-Iben, l-età tal-Ispiritu Santu li kellha tibda fl-1260. Mela qegħdin tiftakru l-Apokalissi jgħid żmien, żewġ żminijiet u nofs żmien insabu hemm insomma, u daw bdew jgħidu, pereżempju kien tal-Apokalissi jgħid hemm żewġ xhieda li jidhru dawk iż-żewġ profeti li bsin li xkejjer jgħid. Waslu, ara fejnhom, Franġisku u Dominku. Mela wasalna fl-aħħar ta' żminijiet. U allura bdew jgħidulhom isma' ejjew intajru kollox u mmorru lura lejn dak li rid San Franċisku, tara minn dak qajjem lingwit flotti. Issa Giovanni da Parma miskin kien bniedem illi lejn dawn iż-Zelanti kellu naqra simpatija, fis-sens li kien jismagħhom u kien jipprova jaġevolhom ukoll. Naturalment dan qajjem ħafna hard feelings sakemm il-Papa wara xahar snin kienu ġeneral qallu isma'llu jiddispjaċini qallu jkun tirriżenja. U fil-kapitlu ta' Araċeli
il-patrijiet ridu jeleġġuh bil-fors u għallhom u kistess għallhom jiena ma nistax inkompli għallhom għax il-Papa jixtieq li jbiddel ġeneral. U għallu għalmenu indikanna jint lil min trid mhux se neleġġuha, għajdilna intu għalilhom jiena fl-ordni kolumna fil-ħadd iżjed iktar minn Bonaventura da Bagno Reġġo. U kien jaf biħħad dak il-professur ġo Pariġi. Però interessanti li Giovanni da Parma li kien bniedem li kien simpatizzanti mazzelanti għażel patri li kien jaf li kien bniedem li kien kapaċi jmexxi l-ordni, kien bniedem ekwilibrat. U Bonaventura jaċċetta, jiġu jsir Missu Ġeneral, u tibda l-karriera tiegħu li dam 17-il sena sakemm kważi miet Missu Ġeneral. Matul dawn 17-il sena baqa' jagħmel 3 affarijiet interessanti. L-għannet baqa' jgħallem. Kien il-Missu Ġenerali li kien jgħix iktar Pariġi mill-Ruma. Jiġifieri dan baqa' ħafna Pariġi ġo l-Università. It-tieni ħaġa mexxa l-ordni, li sajdilkom x'għamel, u t-tielet ħaġa kien mistiku, teologu mistiku. U nifhmu da 3 affarijiet biex imbagħad naraw anki kif hu esprima lil San Francisco fil-ħajja tiegħu. L-ewwel nett kien bniedem illi kien professur, għedna li huwa misen naqaf iżjed fuq il-ħaġa, huwa dottur tal-Knisja, għandu ħafna opri eseġetiċi, filosofiċi, teoloġiċi, mistiċi, ġifieri, uħud minnhom se nsemmuhom m'hemmx għalfejn nsemmu l-oħrajn għaliex ma spiċċawat. Mexxa l-ordni, f'liema sens mexxa l-ordni. Meta sar Missu Ġenerali, l-ewwel ħaġa li jagħmel kiteb ittra ċirkolari lill-ordni. Interessanti din l-ittra, li għaliex meta qed jaqra. Għamel elenko, lista ta' abbużi li kellhom il-patrijiet. U meta naqra jiena nibda nitħaq għax ngħid hemm għadna wara 8 sena. L-istess ħaġa, patrijiet ġirovagi jiġru barra mill-ubedjenza, patrijiet illi jagħmlu ħbieb mar-Romol biex jieħdulhom il-flus, patrijiet li għandhom ħbiberiji partikolari man-nisa, insomma, eccetera, eccetera, eccetera. Jiġifieri għandna ħafna affarijiet li huma umani, li però huma juruna anki l-umanità u l-istat tal-ordni. U Bonaventura jipprova kemm jista' jkun insomma jigverna l-ordni f'dil ħaġa. U kien jaf ukoll li kien hemm bżonn li jagħti liġijiet, mhux għax l-ordni ma kellux liġijiet, l-ordni kell ħafna liġijiet. Aħna ngħidu li l-ewwel liġijiet tal-ordni saru minn San Bonaventura, fatt saru fil-Kapitlu Ġenerali ta' Narbonne 1260. Għax Bonaventura kien eżatt fil-ċelebrazzjoni tal-kapitli kien eżatt issu, kull 30 kien jagħmel kapitlu. 1257 ġie elett f'Ruma, 1260 Narbonne, 1263 Pisa, 1266 Pariġi. Mbagħad l-oħrajn sejthom 1269 fejn insomma, jiġifieri kull 30 pratikament kien għamel kapitlu. U fil-1260 tagħna l-ewwel set ta' kostituzzjonijiet, hekk imsejħin li kostituzzjonijiet ta' Narbonne. Però l-istudjużi għajduna, speċjalment l-istudjuża Angliża mejtallu, Rosalind Brooke, illi kitbet ħafna fuq l-ewwel sin tal-ordni, li tajt li dawn ma kienx liġijiet li fintom Bonaventura, Bonaventura li għamelu huwa li ġabar diversi liġijiet li kellu l-ordni, li kienu antikissimi, kienu ġej minn żmien Fratelija, l-ewwel nett, Fratelija kellu għed tibda jagħti liġijiet lill-ordni, imbagħad warajh speċjalment Ħajmo ta' Faversham, kien Missu Ġenerali, u Crescenzo Dajezi wkoll taw diversi liġijiet lill-ordni. Il-Bonaventura ġabarhom flimkien biex tagħna dawn il-kostituzzjonijiet li huma l-bażi tal-leġiżlazzjoni tal-ordni. Pratikament l-ordni kellu ħafna kostituzzjonijiet, jiġifieri matul l-istorja kemm l-ordni bħala tali, mbagħad anki meta l-ordni beda jkollu diversi riformi u jinfired f'ħafna familji, kull familja kien ikollu kostituzzjonijiet tagħha. Però interessanti li ħafna mill-kostituzzjonijiet ta' diversi familji kollha kemm huma b'xi mod ieħor ispirati mill-Kostituzzjoni ta' Narbonne. Li huma kummentari għal regola fil-fatt, għal regola budlata li għal regola tal-patrijiet minuri ta' kollha kemm huma. Li Bonaventura kien bniedem li prova anki jaqgħad l-ordni. F'liema sens ipprova jaqgħad l-ordni. Kif għadtilkom l-ordni ma kienx hemm xi firdiet jidhru, però kien hemm diġà il-problema tal-interpretazzjoni tal-faqar b'mod nsejħulha skatoloġiku, jiġifieri mod viżjonarju, l-lum propju l-lum qed niċċelebraw it-tifkira forsi ħadd ma jaf, illum huwa San Celestino Quinto, il-famuż Papa li rriżenja qabel Benedetto 16.
li dan papa biss ftit xhur. U dan kien papa li kien spirituali, speċjalment warajh meta sar papa mbagħad Giovanni XXII. Jiena dejjem nħobb ngħid meta l-emissor tal-ordni tiegħi nimraħ fiha, ġifieri ngħid li l-Ordni Franġiskan il-fatt li ma ġiex meqrud f'dak iż-żmien ifisser li verament San Franġisk ħajħarsu sal-aħħar ta' żminijiet għax konna wasalna fl-istati ġifieri li jispiċċa l-ordni. Kien żmien diffiċli ħafna. Bonaventura x'għamel? Kien bniedem għalhekk għattilkom li l-istudjuż illum huma ħafna kritiċi fuq eżattament x'kien dal-bniedem. Kien bniedem ta' gvern li għax minn qadisa Santa Teresa ta' Avila kienet tajt li jekk jiena nażel direttur spirituali nixtieq li jkun għaref u qaddis. Għalet per jekk m'għandu jkollu żewġ kwalitajiet, impossibbli forsi jġib żewġ kwalitajiet, għalet nippreferi wieħed għaref mill-wieħed qaddis. Interessanti, nippreferi wieħed għaref mill-wieħed qaddis. Il għaliex il-prudenza fit-tmexxija hija don, mhux kulħadd għandu, mhux kulħadd għandu. Naqra kattiv kultant jinta, ma sfortunatament fil-ħajja tagħna aħna l-patrijiet ma nafx għal-isterek jaqbilx miegħi, insomma. Min jazzarda jippreżenta ruħu biex immexxi, normalment huwa l-iktar bniedem li ma jaqabilx li jmexxi, insomma, forsi tkun toqsud don tal-prudenza. Imma insomma, di l-istorja sfortunatament ta' diversi familji reliġjużi. Anyway, Bonaventura biex jaqgħad lill-patrijiet x'għamel. Għallhom qabduni, immaġinaw, Missu Ġenerali, għallhom qabduni intom biex nikteb ħajja ta' San Franġisk. Issa ħajja ta' San Franġisk kien diġà. Kien miċ-Ċelano speċjalment, right, u Ġulja minn Xpajer, it-tre kompagni kien teżistu wkoll, l-Anonimo di Perugia kien teżistu wkoll, kien diversi ħajjiet ta' San Franġisk. Però Bonaventura beda nduna li dawn il-ħajjiet ta' bdew jinkitbu. Ċelano kien kiteb l-ewwel ħajja b'mod uffiċjali, right, għax qabdu l-Papa. Imma mbagħad l-oħrajn kull beda jikteb kif ngħidu bil-Maltix meta l-xawwat, jiġifieri jiena rrid nippreżenta San Franġisk kif qed nara jien. Allura kien hemm nara waħda tat-taħwit. U Bonaventura qallhom ħa nikteb jien ħajja ta' San Franġisk. U ippreżenta nafu fl-1263 fil-kapitlu ta' Pisa il-leġenda Major jew il-ħajja l-kbira ta' San Franġisk. Illi għal diversi sekli kienet l-unika ħajja li kien fuq il-patrijiet. Illa xifat Bonaventura għamel krajme, mbagħad għamel krajm fit-1266 fil-kapitlu ta' Pariġi ħareġ digrit il-ħajjiet kollha li kitbu qabel ħajja tiegħu kollhom jinqerdu. Kollha jitħassru. Il-bambin ħabna illi xi manuskritti li kien hemm fil-Monasteri Benedittin naturalment ma qerduhomx baqgħu hemm u raġgħu instabu u qegħdin f'idejna, speċjalment Tumas minn Ċelano. Anyway, xi għamel din ħajja San Bonaventura? Jekk intom taqraw il-Leġenda Major fl-ewwel kapitlu aw fil-prologu jippreżenta li San Franġisk b'mod verament li kieku fetħuh iż-Żelanti, wara kienu jseru spirituali, kienu jgħidu prosit l-istrija kemm sabiħ il-ħajja. Għaliex jippreżenta li San Franġisk bħala il-profeta tal-aħħar taż-żminijiet. Fil-fatt il-ħajja tibda bil-Latin, bellezza tibda, grazzja Domini nostri, anzi, skużawni, tibda bil-verb, tibda apparuit, grazzja Domini nostri Jesu Kristi, inistis novissimus Diemus in servus suo Francisco. Jekk intraduċuha bil-Malti, naħseb li traduzzjoni tagħna li kien Ġew Beneditt u li rajt anki naħseb li eżammejnija hekk. Bdejna bil-kelma deret apparuit bil-verb, anke jekk normalment m'għandux bil-Malti bil-verb, imma biex nżommu deret. Dik il-kelma deret kienet tfisser li verament għandna viżjoni tal-aħħar taż-żminijiet. Deret il-grazzja tal-Alla f'dawn l-aħħar żminijiet, għaliex kulħadd kien qed jgħid bil-profezija ta' Gioacchino da Fiore aħna ninsabu fl-aħħar żminijiet, di Levin Tower, qabel it-tmim tad-dinja, fejn deret fil-qadej tiegħu Franġisku. Però mbagħad ikompli lil min deret lil dawk li huma verament segwaċi fidili tal-faqar ta' Sidna Ġesu Kristu. U jippreżenta li San Franġisk bħala l-anġlu li jitla' mill-vant bis-siġil talla biex jimmarkaħ fuq il-ġbin ta' dawk
li huma id-destinati għal penitenza, is-siġil tal-Alla huwa t-tawlu, huwa s-salib. Okay, ġifieri hija profezija ta' Eżekjel u l-profezija tal-Apokalissi, moħdi flimkien, ġifieri jara Bonaventura juri San Franġisku bħala Elija li jiġi fuq il-karru tan-nar, bħala Ġwan il-Battista li jipprika l-penitenza, jgħid li San Franġisku li l-ulidu tom libsa forma ta' salib biex fil-ħajja tagħhom juru li huma msabbin ma' Kristu. Ġifieri dan il-prologu pratikament jissodisfa l-idea biex edok mistika ta' San Franġisk. Hija vera fil-fatt, hija vera. San Franġisk dejjem kien jiġi muri verament bħala profeta, bħala dak li Kristu sejjaħlu l-aħħar ta' żmien mhux fis-sens li fil-Medjuevu, veru fil-Medjuevu kien qed jgħidu wasalna fl-aħħar ta' żminijiet b'mod kronoloġiku, imma aħna nafu li teoloġikament l-aħħar ta' żminijiet huma kull żmien tal-umanità. Aħna ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet. Interessanti l-ħaġa ma nafx kemm tafuha. Aħna llum il-ġurnata meta xi ħadd irid joffendik li inti antikwat, jgħidlek u inti għandek tgħix fil-Medjuevu. Min jgħid hekk huwa l-iktar bidem ignorant u stupidu li jeżisti fid-dinja għax ma jafx x'inhu Medjuevu. Il-kelma medium evum bil-Latin tfisser l-età tan-nofs. Imma l-età tan-nofs mhux għaliex tiġi bejn l-antikità u l-era moderna. Aħna hekk naħsbu mentri kieku inti kont tgħix fil-1200 u tistaqsi lill-bniedem inti f'liema żmien qed tgħix sabiħ. Illum ngħidu fi żmien naf teknoloġija, fi żmien l-internet. Kien għedek fil-Medjuevu. Kif kien jaf li għedek fil-Medjuevu? Għax il-kelma Medjuevu hija kunċett teoloġiku, mhux storiku, teoloġiku. Aħna qed ngħixu bejn l-ewwel u t-tieni miġġa ta' Kristu, iż-żmien tal-Knisja, dan il-Medjuevu. Mela aħna anke l-ġurnata qed ngħixu fil-Medjuevu. Ġifieri dak li jiġi fl-aħħar ta' żminijiet huwa dak kollu li qed jiġi fil-Knisja sakemm jiġi Kristu. Aħna ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet. U Alla jibgħatilna sinjali, Bonaventura qed nisma' Alla jibgħatilna sinjali, wieħed mis-sinjali jibgħatilna huwa Franġisku. Il-ħajja tiegħu, il-persuna tiegħu hija sinjal għalina. Però mbagħad meta jibda l-ħajja tiegħu, meta jibda il-diversi kapitlu ma' 14 kapitlu, li San Franġisku jippreżentah b'mod mistiku veru. Ma sax jitlu fid-dettall tal-leġenda ma jarax ma spiċċawx. Però jippreżentaw ukoll bħala bniedem li kienu bidjenti għall-Knisja, bniedem li l-patri tiegħu bagħthom jippritkaw. Ġifieri qed jgħidulhom il-patri tisma' veru li Franġisku huwa profeta, veru li hemm ideal illi hu għex u li aħna għandna nibqgħu nintrabtu miegħu m'għandniex ninsew dak l-ideal, però qed jgħidulhom l-aħwa. Franġisku ma qalilniex biex aħna nibqgħu ngħixu b'mod anakronistiku u ma nimxux il-qudiem. Franġisku mhux qed jgħidilna isma' għamlu kif għamilt jien u neqfu hemm. Safina fisa li jisqa bil-miet iċċara ma stess jgħidilna ġifieri li l-aħwa qalilhom l-aħwa jien għamilt il-parti tiegħi. Stess intom għamlu l-parti tagħkom. Il-karizma bdija imma issa kif se tiżviluppa jiddependi mid-diversi żminijiet ta' kif il-patrijiet jesprimu din il-karizma. ċil Bonaventura qed taraw kif bidem tal-gvern kien kapaċi jgħaqad flimkien. Iż-żewġ biex ngħidu hekk iż-żewġ bżonnijiet insejħilhom iktar minn tendenzi, iż-żewġ bżonnijiet. Il-bżonn ta' fedeltà għall-karizma u l-bżonn ta' inkarnazzjoni tal-karizma fil-ħajja tal-Knisja. Per eżempju, għantikom eżempju kif Bonaventura kif prattiku bħala Ministru Ġenerali. Għandu ittra li jissejħ epistola de tribus questionibus. Ittra dwar 3 kwestjonijiet. Waħda mill-kwestjonijiet huwa hekk il-patrijiet mhux individwalment dak iż-żmien ta' ġifieri bħallum mhux illum il-kotba kulħadd għandu kotba tiegħu. Imma fil-konventi, hekk il-patrijiet jistax ikollhom kotba. U Bonaventura jirrispondi b'mod prattiku. Jgħid. San Franġisku ried illi l-aħwa ix għandu l-kelma tal-Alla, jippridka. Però biex tippridka trid tkun taf il-kelma tal-Alla.
biex tkun taf il-kelma talla, trid tistudja l-kelma talla. Biex tistudja l-kelma talla, irid ikollok il-kotba, il-mezzi, għax San Francisco fir-regola jdina l-aħwa jista' jużaw il-mezzi li għandhom bżonn għax-xogħol tagħhom biex inti tippridka l-kelma talla. Allura kiteb, jekk intom ma tridux il-patriti jippridkaw fabule, leġendu ħmerijiet, mela allura huja ħaġa importanti li l-patriti jagħmlu użu mill-kotba. Fil-kien bniedem illi araw kif għal-katilkom ġuril araw fid-dawl ta' bniedem illi ipprova jifhem li San Francisco, ipprova jifhem l-ideal, però prova jinkarnaħ fil-istorja, fil-esiġenza tal-patri tal-ordni. Issa ħana naqra waħda, ħana s-sabem ħana s-postat mija kwartu, għad niprofa ma mandux ħafna ta' biex ma. ħana raw issa xi elementi, insomma, u dam sa 1274, mbagħad tafu fl-aħħar ta' ħajja tiegħu mbagħad ġie magħżul bħala kardinal wisqof biex iħejjer it-triq għall-Konċilju tal-Lyon, it-tieni Konċilju tal-Lyon, u naturalment ħalla l-karika ta' Missiġġjonat tal-Ordni, flimkien ma' Tumas Takwilo ħejjew il-Konċilju tal-Lyon, imma t-tnejn li huma spiċċaw ħażin hemmhekk. Tumas Takwilo wasal qatt Lyon, il għaliex miet Fossa Nova. Qabel mar Lyon, fl-Abbazja ta' Fossa Nova, hemm min jgħid li miet avvelenat, hemm min jgħid. U Bonaventura stranament ukoll wasal Lyon, beda l-kapitlu għal-konċilju, skużawni, li kien konċilju kellhom suppost jaqdu flimkien il-Knisja Ortodossa ma' Knisja Kattolika. Ġifieri interessanti. U f'daqqa waħda miet. Da ma kellu xejn. L-istess hemm teorija interessanti li anke Bonaventura ġie avvelenat. Dak iż-żmien ma kienx hemm autopsja, ma kienx ma jafx. Però dija teorija naturalment ma nafux jiġifieri. Anyway, miet on the 14th of July tal-1274. Interessanti, anke fuq dan un studju wkoll, li ma sax għaddis ma' l-ewwel, Bonaventura ma kienx mat bħala qaddis. Kif jiġru bdejjem sal-qaddisin kellu il-fortuna tiegħu wkoll, għax għamluh qaddis u duttur ta' Knisja żewġ papijiet Franġiskani, żewġ papijiet Franġiskani, okay? Mela sar qaddis fl-1482, ħafna wara, minn Sistu IV, okay? Mentri mbagħad fl-1588 il-Sisto V, famuż Papa li bena l-faċċata ta' San Pietru, Sisto V għatem l-isem tiegħu fuq il-Frisi kien patri konventuali. Dan iddikjara dottur tal-Knisja bit-titlu ta' Dr. Seraficus. Seraficus il għaliex iħeġġeġ bil-mħabba bin-nar tal-imħabba. Mentri San Tomas huwa Dr. Angelicus, kif naf, l-Angeliku. Interessanti anke dil-ħaġa Dante fil-Divina Kommedja, meta jitkellem fuq iż-żewġ ordnijiet mendikanti. Fuq San Franġisk qiegħed lil San Tomas Takwino li jitkellem fuq San Franġisku, fuq San Dominku qiegħed lil San Bonaventura. U isejħilhom l-ordni tal-minuri, isejjaħlu l-ordni tas-Serafini, mentri l-ordni tal-predikaturi dominikani huma l-ordo Kerubicus, għax il-kerubin huwa dak li qiegħed fuq l-arka jikkontempla. Interessanti, il-Franġiskan huwa jaqbad bin-nar u d-Dominikan jikkontempla. L-istudju, il-kontemplazzjoni, interessanti għal affarijiet interessanti li rixuruna anki il-tendenzi tagħna mentali, spirituali, l-importanza tal-raġuni fil-każ Dominikan, l-importanza tal-volontà fil-każ tal-Franġiskani, ġifieri għandna ħafna affarijiet interessanti. Ok. Issa naraw dal-viżjoni Franġiskana ta' San Bonaventura. Se nagħmel ftit noti biss, u mbagħad se nħallilkom anke xi żewġ karti ta'. L-ewwel nett. Meta wieħed jaqbad il-Bonaventura u jaqra l-opri tiegħu, wieħed faċli jgħid kif jgħid fuq San Franġisku, huwa għandek iċ-ċentru ta' kollox huwa Kristu, meta fil-fatt mhux iċ-ċentru ta' kollox huwa Kristu. Kristu fit-teoloġija Bonaventurjana għandu importanza fil-relazzjoni tiegħu fit-Trinità mal-Missieri. Interessanti anke f'San Franġisk, f'dil-ħaġa Bonaventura huwa disċiplu fidel ta' San Franġisk. San Franġisk iktar jitkellem mit-Trinità fil-kitbi tiegħu milli minn Kristu.
Kristu huwa l-espressjoni tal-imħabba li hemm bejn il-Missier li bejn l-Ispiritu Santu. Nagħtikom eżempju, Bonaventura fl-opri tiegħu, speċjalment aħna għandna l-ikbar opra tafu li hija l-Itinerarium Mentis in Deum, hija il-trattat il-mixja ta' ruħ lejn Alla. Din kien kitibha fi 1259. Ftit wara l-Isar Ġenerali, Marja mill-irti fuq l-Averna, se kien diġà żawrixxa ruħu miskin, u meta għax qal tlajt biex nisib il-paċi. U ħareġ b'dan it-trattat bellezza li jurina kif il-bidem jasal għand permezz ta' 6 stadji li minnhom jgħaddim il-ħolqien, jgħaddim il-fakultajiet tiegħu tar-ruħ u jasal mbagħad f'Alla. Insomma, ma sax jiena qed nagħmel ħaġa possibbli qed nipprova nitkellem fuq San Bonaventura fi 3 kwarti, ġifieri għalhekk qed ngħidilkom ma nagħmel xejn speċjali, ma għalmenu jkollkom idea. Anyway, Bonaventura jitkellem dwar Alla bħala tiba, bonum. Alla huwa San Franciscan, l-istess ħaġa. U jgħidilna dejjem illi bonum est diffusivum sui, jiġifieri. It-tajjeb ma jistax jibqa' magħluq. It-tajjeb irid jisplodi. Għalkemm sabiħa. L-inkarnazzjoni hija l-isplużjoni tal-Missier fit-tiba tiegħu. Il-Missier irid anke l-ħolqien, il-Missier irid juri kemm hu tajjeb meta jisplodi fl-imħabba lejn l-iben. U dik l-imħabba li hija l-Ispiritu Santu toħloq dak kollu li huwa madwarna. U dak kollu li huwa madwarna huwa ritratt fidin ċert ta' Kristu, mudell perfett tal-umanità. Għabdu l-kantiku tal-ħlejja ninsabu propju fl-istess ilma. Right? Naturalment, dak li San Francisco esprimija b'mod sempliċi, Bonaventura ta' ħajja fit-teoloġija. Din l-ewwel, u Bonaventura jitkellem dwar Alla wkoll bħala verbu, bħala kelma. U jgħid li Alla huwa verbum increatum, verbum incarnatum u verbum inspiratum. Mela Alla huwa verb mhux maħluq, u joħroq kollox, il-Missier, Alla huwa verb inkarnat, isir ġisem, Alla huwa verb ispirat. Kena, d-trata Trinità. Il-verb inkarnat, f'darbtejn mill-kilbit tiegħu, dan dija teżi tiegħi, li kont għamilt ħafna senilu, issa jaħlu flok verbum inkarnatum, jasal biex issa jaħlu verbum crucifixum. Għandu espressjoni veru sabiħa, pa' s-sartaġi tiġini rasi f'moħħi fejn jax ma ktibtix hawn. Imma jgħidilli profunditas Dei umanati tanta est quadratio deficit, jiġifieri. Il-profondità ta' Alla umanizzat, ta' Alla illi jisir bħali bidem, tant hija profonda, radikali, illi r-raġuni titbellaħ. Razzio deficit, tistudjax iżjed. Qudiem il-missjoni tal-inkarnazzjoni, tistudjax, ma se tifhem xejn. Araw ġifieri il-profondità tal-imħabba tagħna li hija mħabba illi tisplodi u hemmhekk naraw ġifieri mbagħad iżbuħja tal-bniedem. It-tieni ħaġa, viżjoni tal-ħolqien. Il-ħolqien skont Bonaventura huwa emanazzjoni minn Alla, xi ħaġa li ħirġa minn Alla, mibnija fuq l-eżemplar, fuq il-modell li huwa Kristu, għax Kristu huwa l-eżemplar ta' kull ma jiġi maħluq, u tagħmel reditus tirritorna lejn Alla. Il-viżjoni teoloġika ta' Bonaventura hija ċirku. Kif jgħid Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan, jien ħriġt ma' dan il-Missier u se nirritorna għand il-Missier. Mela dak kollu li hawn fid-dinja Bonaventura jgħidilna ħareġ mill-Missier fi Kristu u jrid jirritorna għand il-Missier. Din hija l-idea ċirkolari, mela anke l-istorja interessanti, l-istorja mhix lineari, mhux storja li bdiet skont l-snin u spiċċat li f'meta, l-istorja hija ċirku. L-istorja bdiet minn Alla u se terġa' toħodna għand Alla. Il-viżjoni tal-bniedem. Il-bniedem mibni fuq Kristu, maħluq fuq Kristu, huwa
għandu 3 fakultajiet skont Bonaventura. Dejjem fuq in-nota Bonaventura juża numru 3, il-numru 7, speċjalment il-3 u s-7. Tafu għalfejn, ma simboliċi. 3 ma trinitarju, numru 7 huwa numru ta' perfezzjoni. Għandu opera bellezza Bonaventura mibnija fuq il-numri, il-famużi kollazzjonis in exaemeron, il-konferenzi fuq is-sittim tal-ħolqien li kitibhom ftit qabel sal-Kardinal, l-aħħar opera ta' ħajtu. Jekk intom taqraw il-katekesi li għamil Benedettu tafu l-Benedettu 16, Ratzinger huwa espertissimu fuq Bonaventura. Għandu ktib li ħareġ meta kien għadu żagħżugħ jismu The Theology of History in San Bonaventura, tradottu bit-Tedesku, tradott f'diversi lingwi. Rajtu iktar minn darba x'kelli naqrah nistudjah diversi drabi, però interessanti kif dal-bniedem verament il-Papa Ratzinger li Bonaventura jafu sewi. Jafu verament no pjaċir. Meta tisimgħu jitkellem, il-pontifikat kollu tiegħu meta kont nisimgħu l-omeliji tiegħu huma kollha Bonaventurjani. Il-Papa Ratzinger huwa Franciscan fil-qalb. Forsi ma jesprimijiex imma fil-fatt il-viżjoni tiegħu hija kollha kemm hija interessanti ħafna. Anyway, Bonaventura jgħid li għandu 3 fakultajiet il-bniedem: il-memorja, l-intelligenza u l-volontà. Il-memorja li biha huwa jixbaħ lill-Alla fil-mod kif huwa jara l-affarijiet madwaru u jiftakarhom. L-intelligenza fil-mod kif huwa jesprimi ruħu huwa l-verb inkarnat. Il-volontà, il-kapaċità li jħobb l-Ispiritu Santu. Ġifieri aħna skont Bonaventura ġew fina għandna l-image ta' Trinità. Il-viżjoni tal-istorja, anke il-viżjoni tal-istorja, se nara darba jgħid illi hija ċirku. U jgħid li l-istorja nistgħu nifhmuha biss jekk aħna dan iċ-ċirku naqsmuh f'erba'. Crux intelligibilis, is-salib li fihom kollox, jgħidilna l-istorja hija ċirku. Jekk inti tisib iċ-ċentru taċ-ċirku xi titagħmel? Titagħmel 2 lines li they intersect at right angles. Tagħmilhom kif tagħmilhom mhux importanti, importanti li they intersect at right angles huma salib. Bela jgħidilna l-istorja kollha tad-dinja, l-istorja tal-umanità ma tistax tifhimha jekk inti ma ssibx is-salib. Huwa ċ-ċentru ta' kollox. Interessanti. L-aħħar nett, l-ordni tal-minuri imwaqaf minn San Franġisk huwa l-mezz li Alla jrid isalva bih id-dinja permezz tal-umiltà u tal-faqar ta' ċkejkni. L-umiltà li tbellaħ l-erf tad-dinja. U ħanaqralkom biss ħanispiċċa biha silta mill-konklużjoni tal-itinerarju Mentis in Deum ta' dan it-trattat mistiku ta' Bonaventura. Jiena nixtieq f'ħajti qatt ma milta, imma jkun diffiċli. Xi darba jekk xi darba rnexxielna, tifhem nixtieq nagħmilha xi darba, irtir ta' 6 ijiem, 7 ijiem ma jrid ikun fuq l-itinerarju. Biċċa. Tkun xi ħaġa ġifieri jixtaq tagħmiltu għalija ġifieri, qatt ma għamiltu ma tkun xi ħaġa verament meraviljuża. Anyway, u jispiċċa hekk. U hawnhekk tifhmu kemm sa Bonaventura Franċiskan. Jekk issa tixtieq taf kif iseħħ dan kollu, kif iseħħ dan il-vjaġġ li ddeskriva tar-ruħ lejn Alla, staqsi lill-grazzja mhux lit-tagħlim, lix-xewqa mhux lill-intellett, lill-krib tat-talb mhux lill-istudju tal-kotba, lill-arus mhux lill-imgħallem, lill-Alla mhux lill-bniedem, lid-dlam sewdieni mhux lid-dija, mhux lid-dawl imma lin-nar li qabbadna kollha kemm aħna u jwassalna falla b'unzjonijiet ta' estasi u mħabbiet tas-sew ta' ħeġġa. Dan in-nar huwa Alla u għandu l-forġa tiegħu f'Ġerusalemm u Kristu hu li jkebsu fi sħana mħeġġa għall-aħħar tal-passjoni tiegħu. Ejjew immutu mela u nidħlu fid-dalma sewdina, insiktu l-ħsibijiet ħerqana, ix-xewqat u l-immaġinazzjonijiet tagħna. Ngħaddu ma' Kristu msallab minn din id-dinja għand il-missier, biex meta nkunu rajna l-missier ngħidu ma' Filippu, dan biżżejjed għalina, u ma' Pawlu nisimgħu biżżejjed għalik
il-grazzja tiegħi. Dan il-kliem għajdu li jintom iktar xi San Franciscan. Li minkejja kollox dal-bniedem għaref, dottur tal-Knisja, jgħidilna l-istudju importanti, it-talim importanti, imma hemm merf li jmur il-hemm minn dan kollu. U dan l-erf huwa biss l-erf li huwa moti li minnu xkejken u umli kif kien il-fqajja Franġisku. Issa mbagħad fl-aħħar ħudu, skużawni il-kwalità tal-fotokopis hija miżera, id-dram tal-kunvent tagħna spiċċut. Ħudu żewġ tnejn kull wieħed, all right? Issa mhux ħadd Jena xtaqt nirringrazzjak tal-li Josbu tippreżentilna l-istorja ta' San Bonaventura f'qasir żmien, imma b'mod vivaċi il-ħallitna l-koll bajnina miftuħin u entużjasmati anke jiena illi smajt fuq San Bonaventura. Ma nafx xi jixtieq jagħmel xi mistoqsija, xi riflessjoni. Samet fuq l-aħħar biċċa li għat l-aħħar sentenza, għax din biċċa fuq teoloġija, filosofija, tinkwetani. U minn żmien immur ta' Sant'Agostino, taħdit fuq, oħli teoloġija u xjenza u da. Ngħid għaliex Kristu kien jippredika bl-iktar affarijiet sempliċi, bidja, sajjeda, il-qamħa li tmut b'dilja tal-ene, l-affarijiet biex jifmuh in-nies. Mbagħad il-Knisja u ħafna dotturi tal-Knisja joħorġu b'ħafna filosofija, ħafna teoloġija. Dallok biex tifhemna Alla, meta aħna suppost l-Alla mhux se nifhmu qatt u tinita mqazza. U di tinkwetani x'ina perslina b'lina miljona qatt ma kelli skola kbira, sekundarja biss. Meta nisma' ħafna talim ħanajtek avvanzat ħafna lija, ngħid jiena jista' jkun nifhem l-Alla jew nifhem il-Kristu, jew qed nisma' mhux qed ngħid mhix ħaġa tajba, imma dimmer industry fil-ħajja kif għad l-aħħar sentenza. Mhux il-kobor, imma l-umiltà. Fil-fatt naħseb illi jien ħossidni huma importanti fl-ima sens. Bonaventura kien dejjem jgħid illi aħna għandna nistudjaw dan il-patrijiet biex inkunu tajbin, mhux orrif. Studjaw mhux boni fija, mhux biex nkunu tajbin, tajbin mhux fis-sens tajbin, ta' mhux dak is-sens, biex nkunu għaddisin. Veri, il-filosofija hija li hija għajnuna għat-teoloġija huma dawn ma' mezzi, strumenti. Però naħseb illi jekk wieħed jifhem eżattament l-iskop tagħhom, anke di Common Street, m'għandux iħossu biex ngħidu hekk ħuta barra mill-ilma, fl-ima sens. ċertament, aħna mhux kwatt huwa msejjer li jgħod jagħmel studji approfonditi, però l-istud pereżempju jekk ingħatlek li Bonaventura jgħid illi it-tiba talla hija esplużjoni tal-imħabba tiegħu. Tija xi ħaġa li naħseb li jifhimha kulħadd. Issa, l-Bonaventura da biex jispjegahom jaf kemm juża kliem ġifieri tekniku. Però l-importanti mhux kliem tekniku, l-importanti huwa li wieħed jiġifieri jħoss, pereżempju, dell-espressjoni li qal, staqsi mhux lil imgħallem lil arus. Prattika. Min jaf x'inhi l-imħabba? Il-lecturer jew min qiegħed f'relazzjoni ta' mħabba. Relazzjoni ta' mħabba hija esperjenza. Jiġifieri naħseb li huma importanti, jekk inti tissemmi Sant'Agostino huwa wieħed mill-ikbar dotturi tal-Knisja ċertament. Però tinsiex Sant'Agostino wkoll minkejja kollox huwa bniedem illi meta waqt jaqra jiena ftit naf dwaru ma l-konfessjoni tiegħu jiġveru fiex jispiċċa jdum lejk kemm ħabbejtek tard. Jiġifieri anki dal-bidem għaref f'ċertu ħin jidduna illi l-erf tiegħu ma jfisser xejn qabel
fuq l-esperjenza tiegħu personalità. Naħseb illi Bonaventura dak li jagħmel jgħidu ta' studjuż veru. Però jekk wieħed jifhem il-qofol, anki minn huwa sempliċi ġifieri, dak li għandu x'aqsam mal-esperjenza tal-bniedem, ma l-esperjenza ta' Alla li kull bniedem għandu, ma tridx ħafna kotba biex tifhmu, imma trid qalb li tħobb, qalb li tħobb. U dak huwa dak li jasab li għandna din il-vokazzjoni tagħna, b'mod partikolari, għandna bħala Franċiskani għandna il-vokazzjoni. Jiena ħansemmilkom eżempju biss, mhux biex niftaħar biha nnifsi tal-ġifieri, tentazzjoni kultant, imma veru ġara da. Jien saka darba meta kont niggwardjan għawdex, kien ħames ix-xilka u jiena għamna l-qudies, insomma jbritkajt u kollox, insomma. U wara xi ftit xhur mort il-Kurja għawdex u xi ħaġġi u tani rivista Amerikana miktuba mhux Ġesuita, insomma, kemm artiklu. Għalli jisemmi lilek u kien tiegħek taf jgħid, x'inhu jien. Iva. U dak kien Ġesuita għalli ġi Malta flight u ġija biex ara Malta x'nagħmlu ma nagħmlux u f'ħames xilka ġi kien ta' hemmhekk l-imġara u x'inhu jsir. U fostna fil-Lorenz, semmi insomma ħadd pjaċiri nara kif jagħmlu l-adorazzjoni Eukaristika l-Maltin u x'għandna spiċċa kollox insomma. Però laqatni il-saċerdot li pritka, għal jien naturalment ma fim xejn għalax dak bil-Malti, għal però għandu ngħid mal-ewwel huwa Franċiskan. Bil-mod kif jew dik ma ħtafx lin-nies naħseb ma. Imma insomma b'xi mod jew ieħor jiġifieri hemm xi ħaġa illi suppost jikkaratterizzana li we should appeal to the heart. Ma jfissirx li mhux importanti l-raġuni ta' imma il-messaġġ Franċiskan imissi il-bniedem fl-eżistenza tiegħu. Huwa l-inkarnazzjoni. Fl-inħoss li kif għadt stess għandek raġun, kultant id-diskors tagħna jkun li forsi tqil, però jekk qed jifhem almenu l-offol tiegħu nasib li kull bniedem jasal biex nagħti l-aħħar eżempju ta' sempliċità Franċiskana. Ħansemmi lil-ommi. Okay? Meta kont għadni student Ruma, ma kienx hemm intern kien hemm xejn, insomma. Kienet tiktib li littri. Kienet but erba' fil-ġimgħa tiktib li littri, ma soltatament xi waħda żammejt biss ma żammejtx ħafna minnhom. U darba jena, l-lom iktibtila, naħseb biex tikbila xaħġa jien. Għattilet l-opalija, għattila xikultant ikun distrat waqt il-quddisa jien. Tukkontent nisaġulet novel, skużani, ta' jizan kollu ħedġa, jgħalla ma titni fiex il-birkek. U dina risponditni. Għart li ibna, għart li jien l-opalika, għart li ma tinsiex, għart li jinti kull jum għandek fidek il-ġesu. Min għala di? San Franċisk. Flittra l-lonni kollu. Sommi dak iż-żmien ma kienx terzjarja, ma kienx tafu l-kibit ta' San Franċisk. Meta rajta di, ma qed interpreti San Franċisko, minn ma tafu. Fil-taraw li il-messaġġ Franċiskan huwa xi ħaġa li jgħid fil-qalb tal-bniedem. Father Noel, ġejt b'intenzjoni nistaqsik ir-raġuni il-għala San Bonaventura rrid jeqret il-ħajjiet kollha li nkilbu u għattilna. Però tista' tina eżempju żgħir, pereżempju xra ħażin f'Taċelano? Ma nafux ħaġa, ma nsewx dak iż-żmien ġifieri ma kienx hemm l-idea tal-lum ġifieri u fil-fatt ma għalx jeqrdu u juża il-kelma delejant. Delejant ifisser iħassru. Għax dak il-pergamena kienet tiswa ħafna ġifieri naturalment kienu jħassru dak li jkun hemm u jibqu fuq. Jien naħseb li Bonaventura ma kellu xejn kontra Ċelano. Kif għadt li Bonaventura kien inkwetat illi kien hemm diversi ħajjiet illi kienu qed jippreżentaw San Franċisk skont kampanilizmu. Tafu li kull min jikteb l-istorja diffiċli, għax l-istorja hija dejjem interpretazzjoni tal-istorja.
jiena nagħlem sola Franġiskana, naturalment, nagħlem sola Franġiskana kif tal-imta jien u kif nara jiena. Huwa diffiċli fil-fatt li huma grazzi tal ħafna mill-aħjar studjużi tal-istorja Franġiskana huma laiċi, mhumiex patrioti. Iveri, naturalment huma huma neutri ġifieri, mhumiex neutri, ma insomma, billi huma laiċi huma differenti. Naturalment Bonaventura prova jara kif jagħmel biex kien nisu ġenerali, ma sax ħalli l-ordni jisparparja ruħu, ipprova jżommu maqut. Dija l-istorja tagħna kollha kebilin kollu. Salvi ġurnata. Salvi ġurnata. Jiena dejjem nitkellem biex niċċajta u bis-serjetà fuq l-ordni tiegħi u ngħid l-istorja tal-ordni tiegħi OFM kienet dejjem storja ta' ordni li huwa iżjed konfederazzjoni ta' provinċi milli ordni. Minħabba forsi l-komor tiegħu, eċetera, ma l-istorja li karatteristika tagħna kienet dejjem ta' awtonomija kbira fil-provinċi. L-Ministru Ġenerali huwa unifying force imma huwa pjuttost unifying force morali. Mentre jekk inti tieħu pereżempju il-Kapuċini differenti. Kapuċini l-mażġorità tal-Ministru Ġenerali ħafna ċentralizzata. L-ordni ħafna ċentralizzat biex jaqbad patri u jieħdu direttament minn posta li ma jrid xejn. Jiena biex mort interessanta il-kustodju li tgħid provinċjali, għal provinċjali kien xi ħadd jemmut, dak żmien provinċjali għandu tista' tieħdu mhux problema. Jiġifieri kważoni. Allura min kun qed imexxi għandu bżonn li jipprova jżomm jaqgħad flimkien. Bonaventura kien qed jagħmel din ħaġa. Irnexxielu, ma rnexxilux fil-fatt, ġew aħjar, irnexxielu sakemm dam ħajju. Dik id-daħqa, sakemm dam ħajju rnexxielu. Ma limitu għamlu l-bibin tal-infern, ġaw, mi għamil s-sotaloni, bati dik kien hemm daġi xorta għam, ġifieri xorta, intenzjoni xorta baqgħet ġifieri, ma dik hija parti mill-istorja, insomma, ġifieri. Ma u derlu li kien għamel din ħaġa, illum il-ġurnata jkundannaw li għamel hekk, ma derlu li kien l-aħjar mod kif iżomm l-ordni mawt. Kan intenzjoni tajba almenu. Nifhem li l-lum forsi kienet naqra diffiċli għax. Ma San Bonaventura dak il-bniem ukoll li fil-Sant'Antnin ta' Padova meta jiftħuh biex jaraw x'fadal insomma meta ġisem San Bonaventura dak il-bniedem li jara li sin ta' Sant'Antnin għadu ħaj, fis-sens għadu frisk, propri kelma frisk, u joħroġ dak l-innu famuż o lingua benedetta, il-sin qaddis. Jien ngħidlax għand 5 snin Padova u l-festa tal-sin ta' Sant'Antnin kienet tiġi ċelebrata b'mod ġismu. Imma sabiħ li hemm dal-Ministru Ġenerali li x'kien qed jiftaħ il-fdalijiet ta' Sant'Antnin jisib u fuq dan propri jikkummenta kif qed inti Sant'Antnin ħafna drabi iktar impenġuh il-mod devozzjonali, iktar mill-li narfu l-kitbiet u l-predikazzjoni kollha li jagħmel. Ok, grazzi. L-għatellum kienet laqa fuq not iktar storika li prezentatilna San Bonaventura. Jiena xtaqt niproponi ħaġa li tkellimnija flimkien ma' Joyce u Anthony. Nixtiequ illi joħriġna b'din l-idea. Aħna qegħdin nisperaw li dan il-kors qiegħed iwassal biex ikollna għarfien ġdid fuq San Franġisk. Jiġifieri qegħdin nimmaġinaw li San Franġisk mhux ħajibqa' dak San Franġisk tas-Santi bil-ħamima ħdeħ. Dak ta' Gubbio il-Wulf, u dak li kanta biss. Qegħdin nisperaw li San Franġisk qiegħed jiġi ppreżentat iktar b'mod uman, mod kif għandu jkun qaddis, mhux ta' devozzjonaliżmu. U ħriġna bl-idea din illi kull parteċipant tal-kors joħloq b'mod kif iridu, jekkux poeżija, jekkux kant, jekkux video, jekkux proza miktuba,
il-viżjoni ġdida jew l-idea ġdida illi dan il-kors qiegħed iħallilu fuq San Francisco. Tajjeb hekk, Joyce? Konna session ta' diskussjoni. Eżatt. Mbagħad forsi ejjed nifukaw fuq din l-idea issa. Kulħadd jaħseb fuq din il-ħaġa. Jew mistoqsija mela di San Franġisk jien għalija minnu issa. Ħdej dak li kien ftit ta' żmien ilu. Hemm xi ħaġa li qiegħda tolqotni fih? Kif nista' niżviluppa din il-ħaġa, kif nista' nippreżenta din il-ħaġa. Kulħadd għandu l-kreattività tiegħu, kulħadd jista' joħloqha. Mhix kompetizzjoni. Hija just a way of expressing oneself. Okay? Just biex aħna anke nkunu mtaġġ ma nafusna u naraw isma' almenu il-frott ta' dan il-kors hija ta' hawnhekk, almenu f'sintesi f'karta jiena ngħid isma' ma morġ għal xejn jiċċakku ħlejt iż-żmien. Almenu fi proza għandi miktub dak li l-idea ġdida li ħadd San Franġisk. Nidħlu għalija? Anything will do. Anything will do. Ritraċċa, grafika, kun xi tkun. Whatever. Il-final day tal-jad biex nippreżentaw meta tkun. Issa, aħna konna din naħsbu illi l-aħħar laqa illi kienet lejlet l-elezzjoni ma ssir xejn. Issir. Alright. U bat nħallu 15 u forsi nerġgħu niltaqgħu wara. Ġifieri nitkellmu 3 plus 7, 17, il-ġimgħa ta' wara mbagħad. Il-ġimgħa ta' wara. Ġifieri qisu fi żmien xahar qegħdin ngħidu. 16 Ġun. Qisu fi żmien xahar nippreżentaw din il-ħaġa. X'taħsbu? Franka kontra dik ħaġa? L-istess domanda. M'hemmx għalfejn trattati ta' teoloġija. Għal xi ħaġa, ġast b'xi mod li nistgħu nesprimu flimkien, naqsmu flimkien dak li ħadna. Viva, mod sharing, naqsmu flimkien sharing ta' dak li tal-viżjoni ġdida illi. U anke dikinarju, probabbli dikinarju, issa naraw esattament, nagħtu ċertifikati ta' tendenza kulħadd. Ġifieri, m'għandix taqsam ma' dak li sa tagħmlu. Alright, ġifieri, imma l-importanti li San Franġisk li forsi konna nafu u li llum nafuh differenti, rridu nagħmlu dik id-differenza. Rridu biex naqsmuha ma' kulħadd. Għalija jolqotni mod, lilkom jolqotkom mod ieħor. Mela kif jolqot lili, ngħid l-oħrajn. L-oħrajn jgħidu kif laqathom lilhom. Kulħadd imbagħad noħorġu bl-idea finali biex miktuba ma f'moħħna f'qalbna ta' x'kien San Franġisk. Jew x'inhu San Franġisk illum. Binu għalija. Minnu għalija. Għaliex għalik huwa differenti minn għalija, ma kulħadd qed naraw differenti, ma San Franġisk huwa dak li hu. Allura l-imħabba tagħna leh, kulħadd qiegħed jesprimija u jaffaxxina ruħu b'mod differenti. Fimtu l-kunċett tagħha importanti. Il-kunċett mhuwiex sa nagħmlu exhibition sa nagħtu premji, no. Il-kunċett tagħha fl-aħħar mill-aħħar irid ikun jiena u Franġisku kif aħna llum, ir-relazzjoni tiegħi ma' Franġisku ħnagħmel hekk. Jiġifieri hija xi ħaġa li. Jien nippreżenta hekk mod sempliċi biex tipprepara żomm din mistoqsija minnu San Franġisk għalija illum. Tajjeb, di tkun mistoqsija li tgħinha mbagħad biex kulħadd jiffoka fuq il-mod ta' kif ħajwieġeb għalija. Tajjeb. Inti trid tgħidilna xi ħaġa Anthony? Għandi tifkira għal-fader tal-kors. Namlu. Nana, xogħol. Joyce. Thank you very much.
kwadri fil-kamra, ma dan waħda. Thank you, Dan. Thank you, Dan. Sorry? Għandi kamra tonta, ma Tajjeb, bikum bil-wifqan nitolbu l-ħadd talba.